Il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca rrimarkat b'mod pożittiv il-pożizzjonijiet sodi u kuraġġużi li konsistentament qed jieħu l-Prim Ministru Robert Abela fil-fora internazzjonali, dan favur il-paċi u kontra trewwieħ għall-gwerra u l-armamenti. F'konferenza organizzata mill-kandidat Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Steve Ellul, Colero Preca rrimarkat għal dak li jagħmel il-Prim Ministru mal-komunità internazzjonali fosthom fil-Kunsill Ewropew li għadda meta fih kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres. Hemmhekk il-Prim Ministru Malti sostna li tfittxija għal paċi u l-progress soċjali f'dinja sigura mhux biss huma valuri importanti mħaddna fil-Kostituzzjoni Maltija, iżda parti mill-azzjoni ta' pajjiżna fuq livell globali, inkluż bħala membru fil-Kunsill tas-Sigurtà fih dan il-Ġnus Magħquda. Colero Preca ċċennat li Malta bin-newtralità u l-paċi imxiet il qudiem. U Malta kuraġġuża li ma tibżax titkellem fuq il-valuri tan-newtralità u l-paċi fil-Mediterran, fl-Ewropa u fid-dinja. U minn hawn irid insellem lill-Prim Ministru għax l-istatement li għamel il-ġimgħa li għaddiet ġol Ewropa għandu jtina ħafna tama. Aħna bin-newtralità u l-paċi imxejna l-qudiem. Fl-istess konferenza l-President Emeritu nnotat kif fuq in-naħa l-oħra hemm min qed jgħidilna biex ninvestu fl-armamenti. U li ninvestu mhux fl-armamenti jew inkella u fuel wars kif qed jiġri ħalli l-ekonomiji ta' pajjiżi bħal Franza, bħal Italja, bħal Ingilterra, bħal Ġermanja ifuru għax qed jipproduċu għax għandhom l-industrija tal-armamenti in full gear u mbagħad no wonder l-Ukraine u r-Russja it-tfal ġo Gaza jinfaqgħu kull sekonda u l-international community tħares. Alright, meta tnejt l-internet mhux għalina x'aħna nagħmlu l-isforzi tagħna, imma l-international community li suppost taf x'għandha tagħmel ħalli twaqqaf il-gwerer u mhux kompli twaddabhom on full speed. Fl-aħħar tal-Kunsill Ewropew Malta insistit bis-saħħa li l-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew jirrispettaw u jirriflettu wkoll il-prinċipji mħaddna fil-Kostituzzjoni ta' Stati membri bħal Malta li tħaddan in-newtralità u n-non-allinjament u fil-fatt dan inkiseb paragrafi speċifiċi li huma ferm ċari minn dak oriġinarjament abbozzat f'livell ta' negozjati tant li Malta għamlet il-pożizzjoni tagħha u ma ċaqalqitx minnha.